Oħla Rusta xallin Farrugia, Abigail Tanti, għamlet rapport mal-pulizija fl-assa tal-awra li Farrugia kienet niqsa 3 siegħat biss wara illi kienet fil-kumpanija tagħha. Tan għamlitu wara li marret fl-appartament tagħha u ma sabitix hemm u sussegwentament ċempli tilgħu batitilha messaġġ iżda xorta ma weġbitix. Tan ħareġ meta 2 wara nofsinhar kompliet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' John Paul Woods ta' 40 sena li qed jiġi mixli li f'Novembru ta' 12 sen ilu qatel lil Charlene Farrugia li kellha 25 sena u li kienet instabet imqatta biċċiet f'Boros Suwed f'Shelter fil-Belt Valletta. Il-fdalijiet tagħha kienu nstabu fl-Ulju tal 2019. Fuq mistoqsija ta' Roberta Bonello, l-avukat ta' Woods, għaliex ħasset illi wara biss 3 siegħat illi kienet magħha ħasset illi kellha tagħmel rapport ta' missing person, oħt l-arus tal-vittma qalet illi ma tiftakarx u ftit wara qalet illi hekk ħasset dak il-ħin. Fix-xhieda tagħha tanti saħħet illi dakinhar il-vittma kienet tuħsib it-tfal tagħha illi dak iż-żmien kienet jiskonta sentenza ta' ħabs. Iżda meta marru għalihom fl-appartament tagħha dawn sabuhom waħedhom Farrugia ma tidher imkien u ħasset illi kellha tagħmel rapport mal-pulizija. Hija saħħet illi daħlet fl-appartament għaliex kellha ċavetta. Intant is-Superintendent James Gregg spjega illi hu x-xut u l-arus tal-vittma Jonathan Attard mistenni jiexed f'seduti futuri. John Paul Woods kien inqabad mill-pulizija wara hold-up illi allegatament kien wettaq f'ħanut fil-gżira fejn hu kien taħt l-influenza tad-droga u l-alkohol. Prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur James Gregg fil-waqt illi għall-familja tal-vittma qed jidhru l-avukati Mario Mifsud u Chris Camilleri. Kupelazzjoni ser tkompli fil-21 ta' Diċembru li ġej fl-10 ta' filgħodu.